Il-Gvern qed joffri iktar mediċini b'xejn għal dawk li qed jieħdu l-kura l-marda tal-kanċer. Fiċ-ċentru tal-onkoloġija fejn il-pazjenti nataw kura tal-ogħla kwalità, il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearne fisser kif id-disponibilità ta' dawn il-mediċini se taffettwa madwar 500 pazjent. Fost oħrajn bdiet tingħata b'xejn il-mediċina capecitabine li tittieħed minn madwar 100 pazjent morda bil-kanċer tas-sider tal-istonku, tal-frixa u tal-fwied. Fil-ġimgħat li ġejjin se tidħol ukoll fil-formularju tal-Gvern il-mediċina mitomycin li se tkun qed tittieħed minn madwar 300 pazjent morda bil-kanċer tal-bużjaqa tal-awrina. Se tibda tkun disponibbli wkoll il-mediċina doxorubicin li se tittieħed minn 70 pazjent morda bil-kanċer tal-fwied avvanzat. Il-Ministru Chris Fearne qal li l-Gvern qed jinvesti iktar fil-qasam tas-saħħa għaliex għandu ekonomija b'saħħitha tant li l-budget għas-saħħa huwa ta' 517 miljun euro. Iż-żieda ta' 50 miljun għal din is-sena meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Flus li qed jiġu investiti biex jinxtara apparat ġdid fosthom għall-isptar tal-onkoloġija. L-aktar investiment riċenti kien dak li sar f'Diċembru meta pazjenti bil-kanċer tal-prostata bdew jingħataw trattamenti ġodda. Ħana nafu li l-kura tal-kanser hija waħda mill-iżjed kura challenging li wieħed jista' jiffaċċja bħala pazjent. Aħna għandna faċilitajiet li f'dawn l-aħħar snin li huma state of the art, għandna sptar ġdid, għandna makkinarju li huwa l-iżjed makkinarju avvanzat, għandna professjonisti li jagħmlu xogħol tajjeb ħafna, u allura issa ħassejna li l-formularju tal-Gvern ġifier dik il-lista ta' mediċini li pazjenti huma intitolati għalihom mingħajr ħlas, irridu naġġornaw u nġibuha iżjed moderna. Il-Ministru għas-Saħħa ħabbar ukoll li nkiteb il-Pjan Nazzjonali dwar il-ġlieda kontra l-marda tal-kanċer u issa se jitressaq quddiem il-Kabinett biex imbagħad jibda proċess ta' konsultazzjoni.